Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo tkellem fl-ewwel sessjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Diskorsu reġa' xehed l-inkwiet li hemm fl-istess partit. Nies jikdbu kontra xulxin u attakki. Arrigo tax jifhem li minn meta xurilu għamel l-istess appell, is-sitwazzjoni ftit li xejn tjiebet. Ngħid xi ħaġa fuq il-Facebook. Tinduna min għandu jew m'għandux fake profiles. Tinduna min jibda jikteb kontra apposta. Jiżra l-firda. U l-partit isofri. Saħansitra Arrigo huwa irrabjat li spiċċa ignorat. Kemm tajt mobile numbers jiena ftul din is-sena lil min gerger, il-min għajjar, il-min insulta fuq Facebook. Tafu li ħadd minnhom ma ġi biex niltaqa' magħhom. Ħadd mank bat SMS hawnhekk biex niltaqgħu magħhom. Intant, fil-waqt li Robert Arrigo qal li issa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ma jridx ibih iktar każini, żvela li propju inħoloq kumitat dwar hekk. Fuq suġġeriment tal-kap sar il-kumitat il-bieħ tal-postijiet li aħna għandna. Lil dawk li fl-aħħar elezzjoni għażlu li jduru mal-Partit Laburista sejħilhom switchers finanzjarji. Is-switchers, il-famużi switchers tal-2013. Il-switchers finanzjarji tal-2017. U finalment kellu jerġa' jdur fuq l-inkwiet intern għax il-kritika għall-oppożizzjoni iddejqu. Fis-sajf kellek ħafna posts fuq il-Facebook. No opposition. Where is the opposition? Iżjed mistoqsijiet fuq il-Partit Nazzjonalista ma li fuq il-Gvern. Lil dawn għallilhom li mhux se jirriżenja. Dis-sena ma forsi mħabba l-kariga. Kelli ħafna nies jajru, jinsolentaw u jgħidu li ħafna affarijiet li jweġġaw. Alla volja jippruvaw, jiena se niqpa' għaw tul il-mandat tiegħi ta' Viċi Kap. Li tajtuni l-elezzjoni. U fuq kollox kellu messaġġ ċar li jinġabar f'sentenza waħda. Min ma jistax imexxi daru ma jistax imexxi anke gvern.